Nistgħu nieklu. Nistgħu nieklu. Nistgħu nieħdu l-kolazzjon. Nistgħu nieħdu l-kolazzjon. Hemm mejda vojta. Hemm mejda vojta. Mejda għal-erba' jekk jogħġbok. Mejda għal-erba' jekk jogħġbok. Nixtieq nibbukkja mejda għal-tnejn. Nixtieq nibbukkja mejda għal-tnejn. Il-menù jekk jogħġbok. Il-menù jekk jogħġbok. Għall-ewwel platt. Għall-ewwel platt. Għat-tieni platt. Għat-tieni platt. Għad-deżerta. Għad-deżerta. Għandkom ikel veġetarjan? Għandkom ikel veġetarjan? Se nieħu l-ikla tajba. L-ikla tajba. Dak kien verament tajjeb. Dak kien verament tajjeb. Kemm hu tajjeb. Kemm hu tajjeb. Dan verament tajjeb intlejt. Dan verament tajjeb intlejt. Biżżejjed, grazzi. Biżżejjed, grazzi. Mhux dan li ordnajna. Mhux dan li ordnajna. Aħna ordnajna. Aħna ordnajna. Ma nikolx laħam. Ma nikolx laħam. Sikkina. Sikkina. Furketta. Furketta. Marfa. Marfa. Il-melħ. Il-melħ. Il-bżar. Il-bżar. It-zokkor. It-zokkor. Il-ħall. Il-ħall. It-salza. It-salza. Il-mustarda. Il-mustarda.